fl-aħħar jimkienu diversi partijiet f'Malta li ġew affettwati mill-qtugħ fil-provvista tal-elettriku. F'sitwazzjoni bħal din kienu diversi persuni li staqsew x'rimedji għandhom f'każ li jkunu sofrew ħsarat kawża tal-qtugħ fid-dawl. Meta kien qed joħosem fil-Breakfast News ta' 1 ir-rappreżentant tal-Aqda tal-Konsumaturi Beni Borġ Bonello qal li l-liġi tal-Enemalti hija waħda antika, din il-liġi tipprova tnaqqas kull responsabilità minn fuq il-korporazzjoni. Iżda kemm il-qrati Maltin kif ukoll l-istess korporazzjoni jarfu li żminijiet inbidlu u fil-waqt li s-servizz tal-elettriku meta tfaslet il-liġi kien sostanzjalment sussidjat, illum il-konsumaturi qed iħallsu prezz soli għal dan is-servizz. Anta stess ukoll tikkonsidrhom daw it-talbiet, jiġri mhux qed tgħid isma' daw jiena iwarrabhom u narmihom. Jiġri mhux bil-fors meta trid imur l-qorti biex jiena. Le, le, l-ewwel m'għandek tmur, għandek tmur għand l-Enemalta u l-Enemalta stess għandhom bord li jaraw iċ-ċirkostanzi. Beni Borġ Bonello jissuġġerixxi lil dawk il-konsumaturi li jsofru ħsarat minħabba l-provvista tal-elettriku biex jagħmlu rapport permezz tal-electrician biex isaħħu t-talba tagħhom quddiem l-Enemalta. Jitkellem ukoll dwar il-ħtieġ li l-awtorità Maltija dwar ir-riżorsi tifissa standard solin u jagħti eżempju kif ċertu pajjiżi kumpaniji li jaqtgħu l-provvista tal-elettriku għal aktar ħin minn dak stabilit ikunu multati. Barra minn Malta mhux biss li jgħidlek kemm inti għandek tul kemm huwa permissibbli. Fimt? Imma għandek ukoll illi kemm għandu jkun dat tul, jiġifieri ma jistax ikun illi jekk jiena pereżempju nagħti mizzija ta' ħsarat fis-sena, ma jistax ikun li dawk il-mizzija ikunu kollha f'daqqa. Qed tifhem iridu jkollok ċertu perjodi u jgħidulek isma' ma tistax taqbad dak il-perjodi inkella jkollhom il-multi. Beni Borġ Bonello jgħid li l-MRA għandu jkollha wkoll sematif biex twettaq studji dwar kemm se tkun id-domanda tad-dawl fil-futur biex ikunu evitati sitwazzjonijiet fejn il-provvista ma tlaħħaqx mad-domanda bir-riżultat li jiżviluppaw ħsarat.